Fid-diskors tiegħu id-deputat mexxej Laburista Anglu Farrugia qal li l-Partit Laburista jemmen li hemm bżonn li nerġgħu nħarsu mill-ġdid lejn l-Att dwar is-Saħħa u s-Sigurta. Tkellem dwar il-limitazzjonijiet l-awtorita dwar is-Saħħa u s-Sigurta qed topera bihom. Qal li l-irwol ta' din l-awtorità m'għandux ikun biss dak ta' nfurzar u regolamentazzjoni, iżda wkoll li teduka u li timbotta r-ricerka f'dan il-qasam. Hija tajb li ċertu direttivi anke tal-Ewropa dwar il-kwistjoni ta' stress fuq il-post tax-xogħol għadhom mhumiex parti mill-leġiżlazzjoni ta' pajjiżna. U allura enfasizzajt ukoll li l-Health and Safety Authority, l-OHSA f'pajjiżna m'għandix tibqa' biss bħala awtorità li tirreaktja għal dak li jiġri, imma tkun ukoll kapaċi li tippreveni dak li jista' jiġri. Anglu Farrugia spjega li stakeholders oħra għandhom jgħinu biex l-awtorità tifrex l-opera tagħha kemm jista' jkun. Qal li għandhom jiġu indirizzati mhux biss perikli fiżiċi iżda wkoll riski psikoloġiċi li jistgħu jkunu esposti għalihom ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol bħal bullying, stress u meta persuna taħdem wisq u żejjed tant li tiġi affettwata psikoloġikament. Id-deputat mexxej Laburista qal li min ħaddem għandu jitkellem aktar mal-ħaddiema u ma' rappreżentanti tagħhom dwar x'jista' jsir biex il-post tax-xogħol ikun sigur u mingħajr riski possibbli. Min-naħa l-oħra l-irwol tal-politiku f'dan kollu huwa li jipprovdi l-faċilitajiet kollha possibbli biex il-qasam tas-saħħa u s-sigurtà f'pajjiżna jittejjeb.